U f'xi dwejjaq m'għandi aptit nagħmel xejn. Ma niflaħx niċċaqlaq. Il-bieraħ domt sa tard bil-lejl ix-xogħol. Ma jkolli aptit xejn. Inħoss ġismi iġġamjat. Dawn huma tipiċi ta' kliem illi ħafna minna nagħmlu u ta' kuljum ngħidu. Ma tinix tort, mhux hekk, bil-fors minn xogħol għal ieħor u ħin għalina nfusna ma nsibux jew aħjar ma rridux insibu. Bħal ma nsibu ħin illi nippruvaw illaħqu ma' 1000 ħaġa fil-ġurnata, hemm bżonn illi nsibu ħin għalina infusna. Ħafna jgħidu illi faċli tgħidha, imma fir-realtà ma ssibx ħin. Ħafna drabi nieħdu ħsieb kollox, it-tindif tad-dar, it-tisjir, il-ħasil tal-ħwejjeġ, il-mogħdija, insomma, dak kollu illi mara tal-familja tagħmel. U ħin ta' bżonn għalija nfusha ma ssibx. Mhux bil-fors tħossok eżewrit wara kollox il-bniedem mhux magna. Nilqgħu magħna lil Matteus. Come sta? Tutto bene? Molto bene. Oh, grazie, grazie. Mela, l-ħabib tiegħi Matteus jieħu gost nintaqa' miegħu għaliex jipprova jtina daqsxejn motivazzjoni. Waħda mill-iskużi illi aħna lkoll illi nġibu huwa li m'għandniex ħin biex nagħmlu jew insibu ħin għalina nfusna. U fil-fatt illum xtaqt illi minn hawnhekk nipprova nħeġġeġ lilek li tissegwina li inti mimli tilja xogħol, impenji, taħdem ħafna d-dar b'mod partikolari in-nisa tal-familja li jieħdu ħsieb il-familja li jgħidulek eżewrita, m'għandi ċans għal xejn. Ekku. Kemm jgħidu ilek di. Nismaħħa mens u r-realtà qiegħda hawnhekk. Jekk jien għandi problema bil-karozza li taħli ħafna petrol, mhux ħanajt mela m'għandix petrol, ħalli ma taħlix. Għax inkella ma suqix. Li nista' nagħmel minflok huwa illi ninvesti f'karozza ġdida li taħli anqas petrol. Mela ara x'semmejt jiena. Mhux illi naqta' qalbi u m'għandix petrol għax imbagħad ovvjament ħanitnellaħ mod ieħor ma nista' mmur imkien. Imma qed ninvesti f'xi ħaġa ġdida illi għax dik investejt fiha u mbagħad bħala riżultat long term ħadħalli li riżultat ħafna aħjar. Ħanifranka ħafna iktar petrol, probabbilment għax karozza ġdida ħattini inqas trabil u l-istess ħaġa. Fejn jidħol dal-każ huwa eżatt l-istess. Illi inti jekk m'għandekx biżżejjed ħin, trid tinvesti ftit oħra ħin. Għax dak il-ħin li investejt fih imbagħad ħajtik benefiċċji enormi fosthom illi ħajamlek aktar produttiva. Jiġifieri jekk inti oġġett qabel kien joħodlok siegħa, għax moħħok ma tantx kien jaħdem ċar, għax forsi tħossok imdejqa, għax forsi tħossok għajjena, illum dik l-istess biċċa xogħol ta' siegħa bli toħodlok nofs siegħa. Mela dik in-nofsija li inti investejt fl-exercise diġà ġibta lura. Plus, ovvjament insemmu l-affarijiet li insommu dejjem. Ħanorqod aħjar u ħanqum aħjar. Mela moħħi wkoll ħajaħdem ħafna aħjar u ħajkompli jgħinni nkun iktar produttiv, nkun iktar fast u xogħol nagħmlu aħjar. Peress li l-exercise anka huwa de-stressor kbir, jiġifieri naqqas ħafna l-istress, dak kollu li ħanagħmel ukoll ħanagħmlu iktar bil-qalb. L-istess ħaġa, Karl. Imma ħanagħmlu aktar minn qalbi. Jiġifieri fir-realtà huwa investiment. Da bħal meta tmur il-bank u jgħidlek pereżempju isma' biex tieħu somma tajba lura, l-ewwel trid torbot, l-ewwel trid tinvesti 5,000 euro. Mela inti għalbi doħriġt 5,000, imma bir-riżultat li mbagħad dawk ħajsiru ma nafx 7,000 għax 10,000. Hija l-istess ħaġa. Okej, xi ħadd bat li wkoll mistoqsija għaliex ħafna drabi jiġri ħafna nies jippruvaw li jagħmlu d-dieta, jibdew daw l-eżerċizzju, jibdew ma jkomplux, jaraw ir-riżultat u għax jaraw ir-riżultat jerġgħu jaqgħu fis-sens li jibdew ifallu milli jmorru jagħmlu l-eżerċizzju, jerġgħu jiklu b'mod forsi assorbanti ħafna. Jien naħseb illi darba kontatt inti tisma' tittamel pjan li jkun sostenibbli illi tajt isma' dak li ħanamel illum huwa fil-mod ta' kif jiena nista' nibqa' nagħmlu tul il-kumplament sakemm Alla jtini s-saħħa. Dika waħda dak jgħidula il-mekkanika tal-oġġett, jiġifieri x'se nagħmel. Nimmaġinani li nibqa' nagħmlu għat-tul ta' żmien. Dik importanti, però dik hija parti żgħira mill-kejk. Il-bqija tal-kejk, il-qofol tal-ħaġa, Karl, huwa jiena għalfejn qed nagħmel li qed nagħmel. Mela
li semmej tajjeb inti, Karl, huwa illi jridu naraw kif se nagħmluha u jekk nistgħux nagħmluha, vera. Imma anka dawk in-nies illi pereżempju jibdew mixnil qudiem u jifqu, normalment taf xi jsibu Karl minn studji li jagħmlu. Illi għax dawk in-nies m'għandhomx target għat-tul ta' żmien. Mela qishom qalu bdew ħanibda għax hekk bħalissa qabel il-miliet, kulħadd jibda, ħalli fil-miliet iħossu sew. Niġri bla direzzjoni. Bla direzzjoni. Illi ngħid laqwa li bdejt, imma bdejt għalfej. Max taf inti Novembru bħalissa u ġej il-miliet, alright, mela tajjeb għandek l-ewwel target il-miliet 6 ġimgħat oħra kemm baqa' 7 ġimgħat oħra. Tajjeb, x'għandek għal wara? X'għandek li ħajerġa' jiġbdek illi inti minn wara l-miliet tkompli? Tibqa' konsistenti. Jew jekk ma tagħmel xejn ħassib ruħek forsi xi 5 kilos aktar milli inti llum. Għax fi żmien il-festi tkun kilt iktar milli forsi tixtieq u milli forsi għandek bżonn. Tajjeb ħanużaw l-kelma forsi. Allura Karl, irid ikun hemm affarijiet li jiġbduk. Bħal pereżempju, jiena dejjem nipriedka li fejn hemm laqda hemm is-saħħa. Mela fejn tmur l-aħjar mhux ġast ikun hemm il-professjonist li jieħu ħsiebek, imma jkun hemm nies oħrajn bħalek illi anke magħhom inti għamilt ħbieb. Illi daw anke jekk ma jarawk xejdulek Karl x'sar minnek. Inti kollox sew. Kemm illi ma nara kemm. Da ma jkunx il-professjonist li dak huwa xogħlu, jkunu ġenwinament sħabek illi qed jinkwitaw jew qed jaħsbu li inti m'għandekx toħodha bis-serjetà. Jgħidulek, ejja Karl għamel kuraġġ. Meta affarijiet importanti wkoll li jkunu hemm, imma kollox jibda minn nfusna. Jiena għalfejn se nagħmel li ħanagħmel. Kulħadd għandu raġunijiet tiegħu. Il-maġġoranza jgħidulek ara ħiex idejjaqni ż-żaq. Idejjaqni l-ħibs, idejjaqni l-patata. Ma jogħġbunix kif narahom fil-mera, ma jogħġbunix kif joqogħdu fil-ħwejjeġ. Nieħu qata meta niġi biex noħroġ fil-għaxija. Nieħu qata jekk nasal biex nixtri. Għax m'għadu jiġini xejn. Dak huwa motivator qawwi li ku kellna nagħmlu naħseb survey Karl, isib ma' 3/4 tan-nies li jiddeċidu jibdew jagħmlu xi ħaġa, dik hija priorità. Imbagħad hemm min jgħidlek jiena ma jinteressanix minn kif nidher l-aktar. Jiena qed jinkwetani illi ommi, it-sija, in-nannu għaddew minn diabete, pressjoni għolja, mar tal-qalb, barra minn fuq anke kanċer. U biżibilju problemi oħrajn ma rridx ngħaddi minn xiex għaddew huma. Ma daqskemm jista' jimmotivana Karl kif nixtiequ illi naslu x'ħan akkwista, daqstant ieħor jista' jimmotivana wkoll fejn ma rridx li nasal. Mela jiena x'insib l-aħjar sistema li jkollna mit-tnejn. Illi inti tagħmel eżami miegħek innifsek tajt, isma' Karl, ngħidu jiena Karl, tajjeb, ngħid jekk ma nagħmel xi ħaġa llum, x'nibża jew x'ninkwieta li ħajmur lura. Era, il-qomos mhux ħajġuni, nibża li jaħroġ li pereżempju d-diabete bħal bużnannu, nibża li nsir tqil, nibża nibda nkun għajjin fuq il-programm flok motivat, flok enerġetiku, nibża li dak li jkun jibda nkarani fuq il-television jgħidha x'ġaralu kemm tqawwa. Dak xejn beżżak. U fejn nixtiequ li naslu. By the way, ħana mill-parentesi nixtieq nifraħlek għax għadek kemmet li neħħejt madwar 15 kilo dan l-aħħar, jidru fik, ġifieri qed narak live. Proset ħafna Karlu u nawguralek. Kellek ħafna żejjed u inti għamilt għażliet minn flok oħra. Mort għal ċertu ikel minn flok ieħor, mhux qatt bil-ġuħ. Le. Mhux tiġi hawn Carmen Tedesco toqgħodilha lejja ma nista' nikol xejn. Le. Min tibdej tgħid flok ma nikol dak l-ikel ħa nikol ikel ieħor. U kif qed tajjeb inti? Qatt mingħajru. Iktar ma jgħaddi żmien iktar nidra mingħajru. Inqas taqbadni dik il-leblieba. Tneħħi żejjed. ċed tneħħi żejjed. Inti mhux iż-żejjed għandek fuqek. Issa żejjed li hemm fuqek minn x'imkien ġi. Ekku. Issa dawn huma affarijiet li wieħed irid jaħdem fuqhom b'mod psikoloġiku ta'. Issa fil-ħajja tista' tintaqa' ma' ħafna affarijiet. Illa li x'anke wkoll is-servizz kien li persuni li jbatu minn stress, minn ansjetà. L-ansjetà ġib magħha anki wkoll depressjoni u anki wkoll konsegwenzi oħrajn. Li hu li ma tistax toqgħod tisħed xortik li toqgħod teħel ma dak li inti qiegħed għaddej mhix faċli u nista' nissimpatizza ma' ħafna nies, nagħmel ħafna sezzjoni hawnhekk jien ma' diversi professjonisti. Però l-motivazzjoni tiġi mill-individwu. Kultant kemm qed titkellem inti, kemm nitkellem jien kultant mal-mistiedna suġġetti varjati. L-azzjoni tittoħodha int u ħadd iżjed. Għal kwalinkwa sitwazzjoni fil-ħajja ta'. Hija ovvja, Karl, illi x'tagħmel huwa importanti.
Jiena jekk nisma' l-fizjoterapista jitkellem u jgħid li jisma' jekk għandek spallejk tuġak għamel dal-exercise biex tgħaddilek pereżempju. Irrid nobdi, mhux se nimpika miegħu nagħmel hekk minn flok hekk biex nivvinta eżempju, ġifieri x'tagħmel huwa importanti. Però bil-kbir, il-qofol huwa għalfejn ħatamel li ħatamel. Jien iltaqa' ma' nies Karl illi jgħiduli illum qiegħda size 24 u qabżitli. Ma jistax ikun nibqa' nikbar, dan huwa l-limit tiegħi. Però mbagħad niltaqa' ma' nies li huma size 12, jgħidu ma jistax ikun. Dan huwa l-akbar li qatt kont. Jiena is-size tiegħi propja huwa size 8 to 10. Mela di illum laħqet 12, ma qadix tistenna sa ma tiġi 24 biex tilħaq il-limit. Imma l-limit tal-persuna ta' 24 kien 24. Ġifieri dik turik illi m'hemmx regola fiex kien inti qabżitlek u xbajt. Kulħadd huwa individwu differenti. U l-ideali illi ma ħallux tard wisq. Għax hekk inti size 24, peress li għandek ċertu peace fuq il-kuplejk, peress li inti forsi għandek storja anka ta' tajjir, jien ngħidwa kif inhi, illi issa jilek dawn l-aħħar snin kulħadd jgħidlek isma' m'hemm xi ħaġa jew ta' kif ħxint. Għax hemm min jgħidilek ħelu, hemm min jagħmilek biex iweġġak, ngħidwa kif inhi. U iktar ma inti takkumula xi ħam żejjed, aktar ħassiba diffiċli. Għax aktar għandi għajma jmalaw, u jien kif ħaniflaħ niċċaqlaq, u jiena kemm ħanistħi quddiem dawk in-nies illi huma inqas minni fid-daqs, u wara kif ħajħarsu lejja. Mela iktar ma tħalli problema teskala, aktar huwa gravi. U għal daqsant ħanerġa' nfakkar illi minn forsi ingħaqad magħna issa Karl. Hemm żewġ mistoqsijiet kruċjali illi llum nixtieq ikun qed jarana jistaqsilhom infusu u l-aħjar jiktibhom. Jekk ma nagħmel xi ħaġa illum, x'ħajkompli jmur għall-ar? Il-mart, id-dera, imma kun speċifika. Pereżempju tajt nibża li qabad nidija bete bħal bużnannu. Nibża li kolli nilbes size 16 flok ma nilbes size 14. Nibża li l-flus li investejt fil-ħwejjeġ għandi fil-gwardarobba down the drain. Iktibhom. U fejn irrid li nasal? L-aħjar tiegħi realistikament li naf li nkun kuntenta bih. Mhux se ngħid irid niġi bħal Beyoncé jekk jiena mara, mhux se ngħid li millu mara daret niġi bħal Ronaldo jekk jiena raġel, imma realistikament x'se jagħmilni kuntent. Jekk illum pereżempju raġel u għandi waist 40, kieku nkun waist 32, nkun kuntent. Tajjeb. Jekk jiena nitlat taraġ u flok ma naqta' nifsi ngħid kemm qed nieħu gost niċċaqlaq, nkun vera happy. Jekk jiena tal-familja jgħiduli prosit Karl, kemm miex il-qudiem, dik tagħmilni happy wkoll. U daw iktibhom. Għax meta rom miktubin huwa differenti milli taħsibhom biss. Kwalunkwe ħaġa, kwalunkwe anka disin ta' dar, ma sarx biħsieb il-perit, sar bil-kidba u bil-pinġija tal-perit. Għandik importanti. Ok, għanna l-ħabib tagħna li jixtieq li jidħol magħna fi trasmissjoni. Da mhux peritu. Amadeus, hello, amico. Hello, saħbi, kif inti kwajis? Kwajjes ħafna, ħabib tiegħi, sabaħu l-ħajr. X'kont ħanajt Karl, l-għu minna bit-ċoħra. Ekkel bonvenerit fl-axħar ta' dan issa nirċevi jitra u mbagħad bej ħanajtek bej xahar id-dieħel jew inkella jannar. Ikun għandi dak. Mawxali, tiġu taraw l-ewwel nies li ħataraw inkom. Inti u Romina. Thank you, Hita, thank you. Nixtieq ngħid il-Mateus. Li darba kien qal li tista' tiekol dak li trid imma ftit imma basta tiekol fl-istess ħin. Leta. Basta fl-istess ħin, ġifieri mhux taqbad tiekol li trid tibda tiekol minn fuża fil-għaxija dak ġifieri tiekol kollox ġifieri li rid ngħid, tiekol kollox imma l-ftit. U dejjem hekk jista' jkun fl-istess ħin. Ħalli inti ma toqgħodx biddel il-ġisem tal-ġisem. All right. Nista' ngħidlek li dik ħadmet għax bis-saħħa tiegħek inżilt 7 kilos. Jiena napprezza ma s-saħħa hija tiegħek. Ġifieri ngħidlek prosit għax kif inti smajt parir u għamiltu. Għaw ħafna li qed jisimgħu dal-programm Amadeo. Amadeo, illi jisimgħu u ma jagħmlu xejn. Ġifieri jiena nifraħlek. Nifraħlek ħadd l-azzjoni. L-ewwel nies anke nirringrazzjak, l-ewwel nies speċi anka qed tina servizz xejn. U titgħallem kif għandek tmur għal-ħajtek iktar aħjar minnu bħalem u speċjalment illi ma tantx jista' jiċċaqlaq, alla volja nagħmel ċertu exercises. U sewwa tagħmel ħi. Imma trid tqum minn hemm u titagħmel bħalma nisimgħu meta nkunu żgħar minn huma nissierna.
Issa, irdu nisimgħu minn minnu espert għalina. Nirringrazzjakom. Ciao, Grazie, grazie. Grazzi. Li qed jgħid Amadeo interessanti immens, illi li jkollna struttura kar, illi jiena tajt isma' l-aħħar ikla tiegħi fit-8. Mela jekk wara ġejja l-leblieba li naf li fil-verità mhuwiex ġuħ, jiena ngħid jiena sa 8 kilt. Għax meta jkollok regoli anke x-xogħol, inti x-xogħol taħdem pereżempju ħanivvinta minn 8 sal-5 jekk tkun impjegat, ma tgħidx u ħanaħdimlu sa dej żejda. Taf kif. Allura, kif tagħmel regoli għax-xogħol, tagħmel regoli. Ħanejlek għax forsi kultant tista' tiftihom ukoll differenti. Kulħadd jieħu l-interpretazzjonijiet tiegħu. Jekk taħseb illi hemm sistema f'moħħok li tista' tagħtik motivazzjoni kif tista' tirranġa il-mod ta' kif tikol, il-mod ta' kif torqod, il-mod ta' kif inti tagħmel xi ftit eżerċizzju tħossok enerġetiku biex tikkomunika, jien naħseb li kulħadd għandu l-metodu tiegħu. Jekk tkun sostenibbli u li ittik ir-riżultat, allura dik hija tajba dik il-formola. Ma jfissirx tapplika l ħadd ieħor. Naqblu 100%. U jekk xi ħadd pereżempju beħsibu bis-serjetà inaqqas mix-xaħam u jkollu figura aħjar għal saħħtu u għad-dera u għal kull ġimagħtej ikejjel jiena nagħti l-parir l-istess tliet body parts. Inkejlu żaq mela sempliċement insibu ż-żokra u ndawru l-inch tape madwar iż-żokra. Inkejlu l-ogħla parti ta' xi waħda mill-koxox. U nkejlu wkoll fil-każ tan-nisa il-hips mela l-aktar parti wiesa tal-patata, fil-każ tagħna l-irġiel inkejlu iċ-ċest mela tgħaddih minn fuq ma nafx jgħidulhom bil-Malti u bl-Ingliż. Is-sider hu. Is-sider imma In-nipils. Għandi xidea. Fuq in-nipils mela ħana samek. Għax hemmhekk aħna l-irġiel huwa tendenza wkoll fejn nżommu ix-xaħam. In-nisa minkejja tgħid li m'hawnx min jixtieq inaqqas il-bast, ejwa. Però daqs kemm hawn min jixtieq inaqqas il-bast ma jixtieqx illi ikabbru jew jonqos ħafna allura il-hips minflok għan-nisa huwa aktar qisu. Bħallum ġimgħa kelli miegħi hawnhekk lil Dr. Joseph Muscat il-nawgurawlu wkoll għaliex jinsab xi ftit indispost bekk ma kienx magħna illum. U tkellimna fuq wieħed mill-ormoni li huwa l-estrogen. Issa, dal-estrogen aktar jinsab fin-nisa milli fl-irġiel, però nafu kemm hu jagħmel ħażin kemm fin-nisa u kemm fl-irġiel jekk jaqbeż il-massimu li għandu bżonn il-bniedem, kemm dak tas-sess maskili u kemm dak tas-sess femminili. U wieħed mis-suġġetti kien l-ikel illi nieklu u in-nuqqas ta' eżerċizzju. Illum il-ġurnata l-professjonisti fil-qasam tal-mediċina tant kemm qegħdin jippromovu il-mod ta' kif nieklu, x'tip ta' ikel nieklu, ikel preservattiv, l-użu tal-plastik fost oħrajn, li dawn jistgħu wkoll iwasslu għal din l-ormoni partikolari li huwa l-estrogen li jistgħu jżidu l-estrogen fil-bniedem, mod partikolari fl-irġiel li jagħmel ħafna ħsara. U li jagħmel ħsara anki wkoll jinnaf fina l-irġiel mill-attività sessuali, pereżempju. U ħan nilagħba tal-avukat tax-xitan, Karl. Jiena pereżempju niltaqa' ma' nies illi meta jkunu ngħataw litteralment jew dbeżbiża tajba mant it-tabib, jew inkella ma' ċaħat tal-viċin, ikun nies li ġew f'sensjom. Mela anke aħna bħala professjonisti irdu attenti ħafna kif lil dak il-pazjent ħanejnuh. Għax da xejn tgħidlu Karl ara ħi ħanagħmilek dawn l-exercises għamilhom. Jista' jkun Karl inti bniedef mitqamar li tagħmilhom, però maġġoranza ma jagħmluhomx. Jekk minflok ngħidlek Karl, dawn huma l-exercises li ħadd tagħmel. Issa żel inti sabiħ. Tixtieq illi kif qed li timrad bid-diabete kif ġralu bużnannuk? Tixtieq illi inti tibqa' sajsis ikbar? Tixtieq illi għal qatt nasal biex naqtalek x'imkien barra, naqtalek id barra? Jew minflok inti tixtieq illi tilbes waist 32, tilbes size medium, tgawdi lill-familja tiegħek ikollok ħafna iktar enerġija fuq it-television. Jekk titek, dawn l-exercises għamilhom Karl. Ara, dik hija importanti. ħafna nies ħalli nikkonkludu, ħafna nies jgħidu imma in-nannu tiegħi ta' kien ipejjeb, kien jixrob, kien jikol ix-xaħmijiet u għex ta' design. 100%. Oħrajn jgħidu mhux xorta ma rridx ngħix ħafna, tnejn. U mhux darba ngħixu, tlieta. Jiena tweġiba tiegħi ħafna drabi ngħidlek illum il-ġurnata tkun ngħid wara dat diskors kollu li nisma' minn ħafna professjonisti, ngħidlek Kara, jiena nixtieq li ngħix,
ta' 100 sena għandni kemm rajt servizz fuq il-xandir, fuq mezzi ta' xandir. Ta' persuna li għalqet il-100 sena, tuħu pjaċiru. Però dik is-sinjora għalqet il-100 sena l-lajbierek għadha luċida, b'saħħitha, fis-sen b'saħħitha ta' 100 sena u ġbera. Tirraġuna, eccetera, eccetera. Nixtieq ngħix bħala. 100%. Però ma nixtiex ngħix ta' 100 sena illi ma nkunx naf li qiegħed ngħix, li ma niflaħx niċċaqlaq, illi għax qiegħed ngħix u laqt 100 sena. Prosit. Ħanġiblek eżempju ċar. Minix kuntentek. U ħanalaqlek bih għax naf li sarlek il-ħin Karl. U hawnhekk insellem il-memorja tiegħu. Wieħed mill-allima tiegħi, John Walsh kien jismu, dan kien anka trenja lil Keril, insejġ kun joma Keril, nafx kux Keril Galja, imma insomma, waħda mill-aqwa medalji li qatt akkwistat Malta fl-Olympics jew xi ħaġa, insomma. Dak kien il-coach tagħha u kelli x-xort li kien jallimni għal xi sentej klieta ġifieri. Dan John kien qalilna kemm nixtieq illi meta kont iżgħar lil missieri jiena iktar igwidajtu fuq x'l-aħjar li jagħmel. Għax ta' 53 jew 55 missieru kien ħallina għax kien ipejjeb u kien jixrob. L-ironija tal-ħajja, Karl, hija li dan l-istess John Walsh miet l-istess età ta' missieru waqt li qed jiġġogja. U dak li jkun kien hemm inqalli rajtek basta kien jgħid għall-missieru li miet ta' 55 pereżempju, miet li tiegħu eżatt basta kien jitrenja. U risposta tiegħi dejjem kienet John Walsh miet kuntent waqt li qed jiġġogja. Tant baqa' tajjeb sal-aħħar li miet waqt il-jogging. Kemm nippreferi ngħix bħal John Walsh milli bħal missieru illi miet biċċa waqt li John Walsh għax kienet xi ħaġa fil-ġenetika tiegħu f'qalbu, miet bħal missieru qalbu wkoll. Dan milux wis. Lasla fidejk. Le, riċent immens, 3 snin 4-5. Eżatt. X'issejli li. Kombinazzjoni kont intqajt ma' persuna oħra fil-medja u kien on that day u qalli hekk u hekk qalli għadni meraviljat. Kif sfortunatament, imma dawn huma persuni illi jkollhom il-ġenetika tagħhom. Jiena ma nafx għax qatt ma qalilna kif jixtieq imut, imma naħseb li miet mewta ħebien. Ngħid għalija ma. Ħanejdlek li tħalli din id-dinja b'saħħtek. Naħseb illi wert ta' xtajt mela jiena għattaj dak iż-żmien tista' jkun perjodu twil u perjodu qasir imma tajjeb b'saħħti. Xjott illi tgħix ħafna u ma tkunx b'saħħtek. Sieħbi nirringrazzjak. Nirringrazzjak ħafna dejjem nieħu pjaċir ħafna. Grazzi ħafna. Dalwaqt ħan naqdu ma' persuna li jagħmel ħafna ġid f'pajjiżna. Għal-ħars ma jkunu xu t-tim tiegħu illi minn ħin għal ieħor, mhux minn żmien għal żmien, illi jipprova jwassal messaġġ kemm għandna bżonn illi l-bank tad-dem ikollu riserva tiegħu. Qed nirreferi għal Tony Mikallef illi jinsab miegħi fl-istudio. Jiena nagħmel ħilbti kollha biex inwassal il-promozzjonijiet fuq dan l-istazzjon kemm jista' jkun għaliex naf kemm hija diffiċli biex illum il-ġurnata minħabba l-popolazzjoni li għandna. Minħabba l-interventi li qegħdin isiru anki wkoll fl-isptarijiet tagħna jekk ma jkunx hemm dem biżżejjed jaqa' kollox lura. U l-lum noqogħdu ngħidu għax waiting list u mhux waiting list, allura importanti li jekk nistgħu nagħtu dem b'mod regolari nagħtu dem. U ħantikom din l-informazzjoni flimkien ma' Tony minn hawn fit-talħin ieħor. Bqgħu magħna.